Inselmilkom ġewwa l-Katakombi ta' San Pawl. Jiena David Cardona, kuratur anzjan ta' siti Feniċi, Rumani u Medjevali, inkluż dawn il-katakombi ta' hawnhekk. Illum ħanikellimkom dwar l-artifatt favorit tiegħi. U llum għażilt propju difna partikolari dik li aħna nsejħulha difna tal-ħanżir li hija mhix jeħlif difla ta' kremazzjoni ta' tifel jew tifla mitfuna f'parti apposta tal-Katakombi ta' San Pawl. Din id-difna hija ta' interess partikolari għax turina stampa ċara ta' il-kura li kienu jagħtu għal difna lil tifel jew tfajla ċkejkna bejn l-ewwel u t-tieni seklu wara Kristu. Għalhekk ittina l-opportunità li nersqu wiċċ imwiċċ ma' difna intima ħafna għal dak iż-żmien. L-importanza ta' dan l-oġġett hija l-fatt ta' kif instab. Fil-verità, jekk wieħed ħares lejh, mhuwiex oġġett ta' valur artistiku kbir, però huwa oġġett importanti ħafna lina l-arkeologi. Dan għaliex huwa wieħed minn ftit difniet ta' tfal probabbli jew trabi li nstabu mitfunin barra mill-oqbra dak li nsejħulhom Xaften Chamber Tomb dak iż-żmien. U dak kienet difna pjuttost partikolari għax kellek l-ġisem maħruq ta' tifel jew tifla impodddi ġo urna ta' dan it-tip ta' hawnhekk li hija urna tipika Maltija li kienet tintuża f'dat difniet mill-perjodu puniku u tibqa' sejra għal perjodu Ruman bħal din ta' hawnhekk. U din l-urna kienet normalment la kellha tfal kienet probabbli tindifen f'ħamrija fil-ħamrija sal-rim tagħha sal-wiċċ u mbagħad kienet tkun magħluqa bi platt bħal da hekk u ġieli kien ikollha wkoll lampa mużbieħ ta' żejt impoġġi fuqha. Ma nafux il-mużbieħ ta' żejt jekk kien xi nxtel jew le, però waħda mill-interpretazzjonijiet hija li dawn kienu jinxtelu biex jimmarkaw il-qabar. Bħal meta tgħaddi pereżempju f'ċimiterju llum u tara l-fjammi tax-xamata għaddejjin fuq l-oqbra llum. Aktar importanti minn hekk hi li d-difna partikolari li għadha f'posta għadha in sitju magħha kellha l-fdalijiet ta' majjal żgħir kważi komplut ħlief is-saqaj ta' wara. U dan lilna jindikanna li dan il-majjal kien intuża probabbli għall-offerta waqt iċ-ċerimonja ta' tfin. Maħniex ċerti però jekk daw is-saqaj ta' wara li huma neqsin tpoġġewx fin-nar waqt li qed jinħaraq il-ġisem ta' dat tifel jew tfajla jew inkella ittiklux bħala parti minn dak li aħna mbagħad il-qudiem fi żmien ir-Ruman insejħu refriġerium, jiġifieri kienet l-ikla tal-mewt li kienet issir fil-funeral. Iktar importanti hu li di l-urna hija waħda minn ftit difniet ta' dat tip laqgħat tinstabu ġew skavati xjentifikament fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt, fil-Katakombi ta' San Pawl dawn instabu f'żona partikolari taċ-ċimiterju taħt dak li llum huwa ċentru tal-viżitaturi u kienet żona li kienet intiża propju għalhekk biss. Fil-fatt dawn id-difniet li jinkludi urni bħal di kif ukoll difniet ta' ġisem sħiħ mhux maħruq ġo anfori żgħar kienu mitfunin kollha f'materjal li kien nadif, pur u li tpoġġa apposta ħabba dawn id-difniet. Ta' min jgħid ukoll li d-difna partikolari li qed nitkellmu fuq llum, il-fatt li għandha l-fdalijiet ta' dan il-ħanżir magħha jagħmilha waħda mill-ftit li qatt tinstabu bil-fdalijiet ta' animal kważi sħiħ mitfunin magħhom fiċ-ċentru tal-Mediterran. Il-kuntest li fih saret din id-difna kien wieħed partikolari ħafna. Fil-fatt dak iż-żmien il-maġġor parti ta' nies kienu jiġu mitfuna ġew dak li nsejħulhom Xaften Chamber Tomb, jiġifieri qabar magħmul minn xaft rettangolari forma ta' bir li minnu kont tgħaddi għal waħda jew iktar kmamar tad-difna. Ġo dawn l-oqbra kont issib kull tip ta' difna, jiġifieri kemm inumazzjoni, jiġifieri difna tal-ġisem sħiħ, kif ukoll kremazzjoni, jiġifieri l-ġisem maħruq. Fil-Katakombi ta' San Pawl qed naraw mbagħad xi ħaġa differenti, qed naraw li ġo l-oqbra Xaften Chamber Tomb avolja qed insibu l-kremazzjonijiet, qed insibu wkoll kremazzjonijiet u tfin ta' tfal żgħar ħafna barra mill-oqbra. Allura jista' jkun li n-nies ta' dak iż-żmien kienu għadhom għaddejjin b'ritwali differenti ta' tfin għall-adulti u jew inkella għall tfal żgħar ħafna.